tajba, grazzi tal-li tħaltu segwu din it-taħdita bħala parti mill-proġett dwar it-tradizzjoni orali tad-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta. Dan il-proġett qed isir bil-għajnuna tal-Fondi tar-Riċerka tal-Università ta' Malta u l-Klabb Kodba Malti. Nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lil koordinaturi ta' dan il-proġett lil Professur Adrian Grima, Dr. Michael Spanjol, il-Professur Manuel Mifsud u membri oħra li jgħinu, Giusy Gatt, Rita Saliba, Daniel Bezzina u Michael Degwara. Għal din is-sena akademika għandna ħafna attivitajiet skedati fosthom it-taħdita li jmiss dwar il-makjetta riċetta Maltija għall-buri u l-geddum ta' Kerz Slattery li se ssir nhar it-tlieta 13 ta' April fis-6 ta' filgħaxija fuq Zoom. Għal aktar tarif dwar din it-taħdita u attivitajiet oħra relatati mal-proġett tistgħu titlu fil-paġna ta' Facebook it-Tradizzjoni Orali. Illum għandna magħna lil Alex Camilleri li se jkellimna dwar ix-xtut tal-Majistral Tgħudex u t-toponomastika tagħhom. Alex studja fl-Università ta' Malta minn kiseb baċellerat fix-xjenza, ċertifikat fit-tagħlim tax-xjenza u maġisteru fl-ippjanar ambjentali. Ilu għal dawn l-aħħar 27 sena jaħdem fil-qasam tal-ħarsien tal-ambjent u fuq oqsma oħra relatati. U għandu għal qalbu wkoll il-wirt storiku u kulturali Malti. Fost interessi personali tiegħu hemm il-ġbir ta' tarif dwar it-toponomastika Maltija u Awċija u l-esplorazzjoni tal-Gżejjer Maltin. B'mod partikolari il-kampanja Ix-xtut u taħt il-baħar. Kien involut fi proġetti ta' riċerka ambjentali f'Malta, fl-Italja, fit-Tunezija u fil-Marokk u kiteb diversi artikli f'pubblikazzjonijiet lokali u barranin dwar temi li jolqtu l-ambjent naturali u t-toponomastika. Fil-fatt f'din it-taħdita Alex se jagħti titwila lejn xi ħiel li joffrulna uħud mit-toponimi li waslulu b'mod verbali minn nies. Se jagħti ħarsa ħafifa wkoll lejn xi rakkonti, għajdut u osservazzjonijiet oħra marbutin ma' dawn il-postijiet. Inħalli f'idejk, Alex. Grazzi Janika, hawnhekk kollejt naqra l-aspettattivi, nittama li jirnexxieli nżomm il-livell li kollejt ħanajdek. Mela ħanibda billi nidħol fil-presentation sewwa. Ħalli minn hemmhekk kunu tistgħu seguni aħjar fuq dak li qed ngħid. Mela, l-ewwel nett mingħajr ma ntawwal xtaqt nibda naqra b'introduzzjoni żgħira għal xi xażil dan is-suġġett. Mela, kif semmit tajjeb Janika, jiena interessani r-riċerka dwar l-ismijiet tal-postijiet, però nistqar li dal-naħat, il-naħat tal-Majistral Tgħudex, il-naħat tal-art b'mod partikolari għandi ċertu rabta magħhom minħabba li għandi parti mill-familja minn dak in-naħat u jġibu li ċertu anke memorji ta' tfuliti meta kont niġġerrab dak l-inħawi fejn kien hemm dil-kampanja ftit li xejn mittiebsa u niftakar anke dal-esperjenzi fejn kont anke nitħaddet ma' sajjieda tal-post u uħud minnhom kienu anke jispjegaw li dettalji li jinqabel mhux biss qatt ma kont ħlomt bihom imma anke kultant bi kliem li anke dak iż-żmien bilkemm kont isimgħu. U kienet xi ħaġa li minn hemm qabditni ċertu kurżità wkoll, tant li minn hemmhekk naħseb li proprju minn hemm bdiet in-namra tiegħi għall-istudju tal-toponomastika u anke parti sewwa mill-imħabba għall-ħarsien tal-ambjent naturali. Kif se naraw ukoll huma postijiet anke ta' ċertu sbuħija, ta' ċertu majestosità naturali u nittama li fil-fatt anki hawnhekk nista' ngħidilkom xi ħaġa dwarhom li ssibuha interessanti. Mela, nibda ngħaddi slide li jmiss. Mela b'mod ġenerali sa nkunu qed nibdew wara mill-ġvira wekk nurikom naqgħod il-mappa biex fuq nagħtikom ħiel ta' l-inħawi ta' fejn sa nkunu qed nitkellmu dwarhom. Sa nibda minn naħat ta' Ras il-Forna li hija qrib ta' Wied il-Għasri u mbagħad nibdew mixjin fid-direzzjoni sa kontra d-direzzjoni tal-arloġġ lejn il-punent u nduru bil-mod il-mod lejn id-dwejra. Sewwa. Dan għal min jinteressah għalkemm ovvjament hawnhekk qed taraw diversi dettalji tħabbux raskom, jiġifieri mhix l-intenzjoni mhix li toqgħodu ssegwu dal-dettalji l-irqaq, però l min jinteressah xi żmien ilu kont anke ppubblikajt żewġ artikli fil-ġurnal tal-Aqda tal-Folklor li mnara li jidħlu naqra iktar fid-dettall dwar dan is-suġġett.
Mela, jekk nibdew mill-ewwel għall-inħawi li nitkellmu dwarhom, mela, xtaqt nibda billi ngħid xi ħaġa dwar l-inħawi ta' Ras il-Forna fejn għandna hawnhekk nittama' qed tarawhom sewwa fuq l-iskrin għandna diversi erien, diversi posti tas-sajd bl-ismijiet dettaljati tagħhom u dawn forsi nibda mill-bidu billi ngħid illi dawn huma ismijiet illi ma ssibhomx fuq il-mapep ippubblikati. Fil-fatt dan it-tarif ħafna minnu huwa miġbur mis-sajjieda tal-post u hawnhekk ta' min jgħid illi hawn ċertu tradizzjoni li għadha sa ċertu punt sal-lum ukoll ta' sajd minn fuq l-irdumijiet, minn fuq is-sisien. Fil-fatt għadek sissa tara min inniżżel il-nases minn fuq is-sies għal ġol baħar u jistadu minn hemm fuq. Hawnhekk qed nitkellmu sisien għoljin, ġifieri qed nitkellmu fuq postijiet fejn hawn ġifieri 10 solari u fuqhom f'ċertu postijiet u dan is-sajd iseħħ minn hemm fuq. Isir ukoll u fl-imoddi anzi kien isir iktar. Sajd billi n-nies tal-post jixxabtu mas-sies. Fil-fatt hawnhekk fost in-nies li kien jixxabtu biex jistadu kien hemm anki wieħed minn sijjieti illi fil-fatt anki tani wkoll ċertu tarif li hawnhekk qed nipprova naqsam magħkom. U dejna fil-fatt hija xi ħaġa li issa xtaqt li anke ngħidu xi żewġ aneddoti wkoll dwarha. Mela, fil-fatt tara jekk nibdew wara l-ismijiet tal-erien sewwa, naraw ukoll illi għandhom ukoll ismijiet pjuttost partikolari. Jekk nibdew l-ewwel wieħed pereżempju li jidher hawnhekk. Mela, l-art tal-forna. Sewwa, l-art tal-forna. Il-kelma forna hija kelma li ma tantx nisimgħu llum fil-Malti mitkellem. Jidher li hija kelma li ġejja minn diminuttiv ta' forn, l-istess bħalma minn bieb kultant għandna l-kelma bħalma minn bieb għandna l-kelma bieba. U jidher ukoll li ma' żmien din il-kelma ħadet it-tifsira ta' għar fil-baħar. Fil-fatt hawnhekk jidher illi kien dan li ta' ismu lill-post, anke l-ponta taħdih isibuha bħala Ras il-Forna. U għal min jinteressah fl-inħawi tal-imtaħleb qrib ta' Miġra l-Ferħa, hemm ukoll għar żgħir fil-baħar li jgħidulu il-frajna, jiġifieri forna żgħira. Sewwa hawnhekk l-għar huwa għar pjuttost kwadru, jiġifieri tkun qiegħed ħdejh għalkemm ma tantx intlaħaq faċilment mill-baħar titilħu. Tkun qiegħed taħtu għandu dik id-dera kwadra proprju qisha daħla ta' forn kbir. Ħdejh ukoll hemm għar ismu miegħu l-għar loli minħabba li l-bokka tiegħu prattikament fiha daqs l-oli tas-sies. U mbagħad minn hemmhekk il-kosta tibda tilwi. Aw daħla tonda jista' jkun li għalhekk jgħidula ta' ċirkisa għax qisha ċirku. U fir-rokna tagħha hemm mar ieħor illi wkoll għandu isem illi forsi mad-daqqatajn jinstema' naqra stramb, l-għar tal-Miġra. Issa x'inhi Miġra? Miġra u fil-fatt hawnhekk mhux biss hemm l-għar tal-Miġra iżda fuq li sul foreground ta' slide hemm posta tas-sajd magħrufa bħala l-kappara, isimha magħha minħabba li jikbar il-kappar hemmhekk. U hawnhekk fil-fatt hija waħda mill-posti l-iktar popolari fejn jistadu għall-isfel. Hawnhekk kien hawn aneddotu naqra tad-daħ ngħidlu hekk illi niftakar il-missier jirrakkontaħuli. Illi darba kien hemm wieħed qiegħed hawnhekk kien iżżel din il-nassa tiegħu għal ġol baħar. Kien wieħed illi jibża naqra mill-oli u bħal mettilkom hawnhekk hawn ġifieri nitkellmu mal-10 solari oli jekk mhux fuqhom. U dana xieħed din in-nassa l-isfel u qatt jistenna biex imbagħad wara ċertu ħin itella l-ħut li jinqabad ġo fiha. Illi ħaismu minnha l-għar tal-kappara. Dawn huma erien illi tilħaqhom biss minn fuq il-baħar, jiġifieri jew billi tixxabbat jew inkella b'dajsa, huma erien kollha twal. Kbar u anke twal fond il-ġewwa. Issa, u jekk nibqgħu nduru, hawn posta oħra ħirġa l-barra qiegħda fuq ħarrieġa fuq il-sien ta' art ħireġ il-barra li jsibuh bħala ta' tappina. Dan l-isem ġieli ssibu fil-mapep u ġieli issibu mdawwar fl-isem bħala Ras Tapinu.
Issa, jekk ta' tappina wix tawwieġa tal-istess isem ta' tapinu jew le, dik hija xi ħaġa li ma nafx ngħidilkom il-vopa meta tikber iktar, meta tkun il-vopa xienet iktar. Jgħidu l-fonda tal-Margun, hawnhekk il-baħar qed nitkellmu jilħaq fond ta' madwar 20 solar fond, jiġifieri kelli anke l-okkażjoni ninżel nodos hemmhekk. U dettal kurjuż hemmhekk li niftakar jiġifieri darba minnhom inżilna wasalna sal-qiegħ u il-ġemp jiġifieri l-ġmil tiegħu sakemm fl-aħħar tasal anke f'dal-qiegħ pjuttost ramli f'madwar 20 solar fond u oħroġ il-ħaġeb hemmhekk propju fejn qisu qiegħed tħossok qiegħed f'dinja oħra, il-baħar insibu anki vann imsaddat illi inxteħet b'xi mod jew ieħor inxteħet mis-sies għal isfel. U sfortunatament ħanajtek, waħda mit-tradizzjonijiet jidher li kien hemm ukoll kienet illi fl-imoddi anki kienu iwadbu l-affarijiet għal isfel peress li hemmhekk hemm anki triq modija aċċessibbli għal vetturi tgħaddi fil-qrib u kultant xi vettura kienet issib ruħha għal isfel. Mela, semmejtilkom il-fonda tal-Margun. Mela, kif iddur madwar dal-insien ta' tappina, jiġi dak li jismu l-art tal-Margun. Ma nafx jekk l-isem qed jidher sewwa fuq l-iskrin. Mela, l-art tal-Margun huwa jekk mhux l-ikbar ar fil-Gżejjer Maltin, żgur li huwa wieħed mill-ikbar. Hawnhekk biex ikolkom idea ta' skala, qed nitkellmu fuq bokka tal-ar tidher tawwalija dik il-bokka tal-ar fiha mola 11 solar, il-bokka tal-ar waħedha. L-ar jibqa' nieżel għal xi 5 solari jew 6 oħra taħt wiċċ l-ilma, jiġifieri b'kollox qed nitkellmu jekk wieħed jgħoddhom jiġifieri 11 solar u 5 oħra qed nitkellmu bokka ta' 16 solar. U l-ar jibqa' dieħel il-ġewwa pjuttost fond. Fil-fatt hawnhekk tajtkom naqra anki żewġ ritratti iżgħar li juru l-ar meħud minn ġewwa għal barra. Dan huwa l-art tal-Margun. Margun, għal min forsi kien qed jistaqsi, huwa qasfur tal-baħar, dak li bl-Ingliż jgħidulu cormorant, u bit-Taljan cormorano jew mergone, minn fejn ovvjament imbagħad ġej l-isem Malti. Jiġifieri hawnhekk qed nuri ritratt illi meħud minn fuq l-internet ta' biex juri dan l-asfur. Issa hawnhekk qed nuri wkoll parti mill-slide qed nuri l-qoxra ta' ktieb li huwa traduzzjoni bil-Malti tal-kitbiet ta' Gianpietro Aġuste Soldanis illi fil-fatt kien ġabar ukoll dak iż-żmien dak ktieb qed ngħidu tas-seklu 18 lejn l-aħħar ta' żmien il-Kavallieri. Ovvjament kien manuskritt dak iż-żmien li kien sar bit-Taljan, illi wkoll kien ġabar xi ismijiet tat-toponomastika Awċija. U l-ismijiet tal-erien li semmejtilkom, inkluż l-art tal-Margun u inklużi anke l-erien li semmejtilkom meta kont qed nurikom is-slajd ta' qabel, fil-fatt apparti li għadhom ħajjin fit-tradizzjoni lokali anke sal-ġurnata tal-lum, jidhru wkoll f'din il-kitba. Ġifieri huma ismijiet li għandhom ukoll anki deru wkoll pubblikazzjonijiet storiċi ta' iktar minn 200 sena ilu. Issa wara l-art tal-Margun, ftit wara niġu għall-attieqa ta' Wied il-Mielaħ, sewwa, illi forsi ta' min ngħidu xi ħaġa dwarha wkoll. Din it-tieqa jidher ċar, ġifieri hija waħda skultura sabiħa tan-natura fejn hawnhekk fejn il-bokka ta' wied fond tiltaqa' mal-baħar u fejn l-elementi sabu punt dajjef fil-blat u naqxu skultura naturali ta' kobor li ma bħalu. Din ġifieri tħabbata jekk mhux ikbar, jekk mhux saħansitr ikbar mit-tieqa ta' Dwejra, għal xi żmien ma tantx kienet magħrufa għax qiegħda pjuttost moħbija, dan l-aħħar saret iktar magħrufa minn meta bdiet tiġġarra fit-tieqa ta' Dwejra illi llum intilfet. Issa it-tieqa ta' Wied il-Mielaħ, apparti li tiddomina l-post, hawnhekk kienet huwa dettall li huwa anki popolari ħafna
fil-tradizzjoni orali ta' dell-inħawi u dan il-post tradizzjonalment kellu anke kien qisu apparti li popolari għas-sajd kien qisu kważi sinonimu għal post ċertu baħar salvaġġ. Fil-fatt hawnhekk niftakar anki il-missieri ċejjuwi il-qraba minn dawk in-naħat illi niftakar anki fit-tfulitna dejjem beżżawna b'dal post li tersaqx li hemm l-ewwel qed jkun il-maltemp għax hemmhekk il-baħar mod kif jitla l-art. Imma anki il-post li fih ċertu periklu kemm minħabba s-sisin għoljin imma anki il-fama li kellu ta' baħar salvaġġ. U niftakar anki rakkonti fejn pereżempju darba niftakar kemm missieri kemm ċejjuwi jirrakkontaw ta' xi ħadd li ħal kelb u tafaw il-baħar biex iċafċaf l-hemmhekk u dal-kelb ħareġ il-barra mit-tieqa u ftit wara tella lura nofsu fadira demm. Issa, ovvjament ġifieri il-dak tiegħu kien li ħatfu xi kelb il-baħar. Issa dina kemm hija ġrajja li seħħet tassew b'dak il-mod. Jew inkella kien xi forma ta' għajdut li kien jingħad biex anki ibeżża tfal milli jersqu l-hemmhekk diffiċli tgħid. Għax da fejn jkollok anki ċertu għajdut ismu miegħu, kultant hemm din l-isfumatura bejn dak li huwa realtà jew inkella nofs ħrafa. Però hija xi ħaġa li niftakarhom jirrakkontawna fit-tfulitna bħala xi ħaġa li fi żmienha kienet għamlet ċertu ħoss. Issa illum bil-kemm għadek tara ħut iżgħar aħseb wara kemm jidher dan it-tip ta' ħut kbir. Madankollu dan id-dettall huwa wkoll konsistenti ma' dettalji oħrajn li wkoll ġej mit tradizzjoni orali, pereżempju niftakar li ftit il-bogħod lejn il-bokka ta' Wied il-Għasri hemm mar kbir jismu Għar il-Qamħ u l-pont tal-barra minnu li jgħidu l ras il-Kanun. Niftakar sajjied xi hemmhekk li darba kien qiegħed jirrakkontali li dari l-inħawi kienu ma' hemmhekk kien magħruf għal biex jaraw il-kurazzi. Kurazza hija l-kelma Maltija għal hammerhead shark. Jiġifieri hawnhekk għandek rakkonti minn nies illi niddubita jafu xulxin, illi hemm ċertu konsistenza fid-dettalji li qed jingħataw minn sors u minn ieħor. Bħal mettilkom illum, ġifieri illum anki huwa post popolari mal-Buħaddasa, ġieli kelli l-okkażjoni ninżel nodos hemmhekk, ħut ma tantx tara, madankollu niftakar episodju darba minnhom fejn meta tlajna lura fuq id-dajsa fil-waqt li aħna konna qadna nduru u nesploraw l-irien, kien hemm xi Buħaddas oħrajn illi għadu iktar massies iktar fil-baħar miftuħ biex niftehmu flok qadu jitlu ġol irien. U niftakar jiġifieri meta tlajna lura fuq id-dajsa niftakar erba' minnhom jirrakkontaw kif kienu mbelħin u msaħħrin li kienu għadhom kif raw pixxiluna kbira. Issa pixxiluna hija ħuta mansa, però ħuta kbira sew, illi mill-bogħod għandha ħabta taħsdek għax għandha x-xewka tagħha, xewka għolja li mill-bogħod faċli taħsibha dik ta' xi kelb il-baħar. Xirrid ngħid minn dan l-affarijiet illi anke sal-ġurnata tal-lum minkejja li l-ħut naqas ħafna, il-baħar fond ta' dawn l-inħawi xi sorpriża kultant għadu jagħti anke sal-ġurnata tal-lum. Jiġifieri jidher illi missirietna ma kinux qegħdin iħarfu wisq u li tradizzjoni orali hawnhekk tidher konsistenti anke ma' ċertu fatti anke iktar reċenti. Qabel ngħaddi għal-slajd li jmiss, hawnhekk xtaqt insemmi wkoll dettall ieħor li naħseb li huwa interessanti. Il-daħla żgħira tal-baħar li hija li taqa' taħt it-tieqa imkenna wara t-tieqa isibuha bħala il-ħofra tat-toroq. Jiġifieri dan dettall li missieri spiss niftakru jsemmih u kien jispjegah il-abbażi ta' tradizzjoni fost in-nies tal-Ark illi minn hawnhekk kienu jitilgħu il-furbani fl-antik billi huwa tista' tgħid l-unika post apparti minn Wied il-Għasri li mbagħad qiegħed iktar lejn il-Lvant, l-unika post fejn hemm ferqa fis-sies u għaldaqstant hemm post żgħir li huwa baxx max-xatt. Il-bqija huma kullimkien sisin għoljin illi minnhom ma titlax. Jiġifieri
hawnhekk jista' jkun li għandha anki dak is-sinifikat storiku illi insibuh joħroġ mit-tradizzjoni orali. Post ieħor illi huwa magħruf sew fit-tradizzjoni orali tal-post u li niftakar anki fit-tfulitna kien post li kien għal ċertu seħer ħanajdek, jekk mhux anki ċertu seħer u ċertu element ta' biża' wkoll. Li huwa ħalq ħamiem. Ħalq ħamiem huwa il-kelma jista' jkun li oriġinarjament kienet ħarq ħamiem. Ħarq hija kelma ma tantx għadha tintuża daqshekk illum, kultant għadek tismagħha ma mhux daqstant. Ħarq hija bil-Malti qadim tfisser xaq fond. U kull fejn naraw dal-isem f'xi isem ta' post, normalment issib xi xaq fond fil-blad. Ħafna minn dal-postijiet illum il-ġurnata l-kelma ħarq iktar nisimgħuha tintqal bħala ħalq bejn forsi n-nuqqas tarfien ta' kelma li qiegħda tintilef, però fl-istess waqt ukoll minħabba l-fatt li minħabba l-erożjoni tal-post ħafna minn dawn il-postijiet letteralment ġew ishom xi ħalq kbir isu kważi lest li jibilgħak. U dal-post fil-fatt ħalq ħamiem huwa magħruf sew man-nies tal-Arb, jissemma wkoll bħala post li meta jkun il-baħar bil-maltemp jolli minn ġo fih u jtella r-rax tal-baħar jiġifieri għal distanzi twal minn ġo fih. Qiegħed fl-għoli. Jiġifieri hawnhekk tistgħu timmaġinaw, jiġifieri jekk għandek sies l-istess hawnhekk qed nitkellmu ġifieri 8-10 solari għoli, ġifieri biex itella minn ġo fih tistgħu timmaġinaw il-qilla tal-mewġ li jtella hawnhekk, speċjalment bil-majjistral. Biex nagħtikom idea bħala skala, tistgħu taraw f'wieħed mir-ritratti l-iktar wieħed ir-ritratt tan-naħa tax-xelluk fejn hemmhekk qiegħed jiena fuq in-naħa ta' wara tal-ħarq, dak il-ħarq li jagħti għal ġo saqaf tal-għar li jidher fir-ritratt ieħor u hemmhekk jagħtikom naqra idea bħala skala. Ġifieri tistgħu tinnotaw li mhux maħniex qed nitkellmu fuq xi xaqq ċkejken fil-blat imma fuq xi ħaġa pjuttost kbira. Ħarq il-ħamiem ukoll jissemma f'xi artikli hawnhekk qed nagħti kopja ta' biċċa minn wieħed illi kien dir f'gazzetta lokali. Kien jissemma wkoll propju għal tradizzjoni li kienu jixxabtu mas-sies biex jistadu għal taħtu. Għal min jinteressa dan kien artiklu kien ġie ppubblikat fit-Times fl-2012 minn Joseph Mitchanter li wkoll huwa wkoll studjuż ukoll tat-toponomastika Awċija. Fl-istess inħawi ta' ħamiem hemm post li jsibuh bħala tar-roġġ, għandu għar ukoll imdaqqas fil-baħar l-għar tar-roġġ li hawnhekk qed nurikom fir-ritratt. Il-post qiegħed f'ponta li fil-mapep issiba mniżla bħala ras il-ħekka. Għalkemm ngħidilkom id-dritt, l-isem ras il-ħekka u għalhekk hawnhekk għamiltu fil-parentesi, l-isem ras il-ħekka dejjem sibtu miktub u qatt ma ltqajt ma' xi ħadd illi l-post jafu b'mod orali. Hawnhekk niftakarhom ukoll isemmu rakkont illi xi ħadd pereżempju xi ħadd tal-imħatra niftakar xi ħadd ieħor minn Sijieti kien jirrakkonta ħafna dal-fatt illi xi ħadd darba għal xi imħatra kien qabeż għal isfel minn hawnhekk u mbagħad ovvjament tom battekata biex jiġu għalih bid-dajsa biex jiġbruh mill-eqreb post li huwa dwejra. Xi sija bogħod bid-dajsa. L-inħawi hawnhekk hemm sensiela twila ta' għerien. Ġifier bħalma naħseb diġà jidher dad-dettall mis-slides li jurejtkom illi hawnhekk is-sisien li huma magħmulin miż-żonqor huma letteralment qishom ġobon tat-toqba. Kull 4 passi ssipar, 4 passi oħra ssiplar li jmiss u huma kollha għerien twal ħafna. Jiġifieri dawna mill-esperjenza tiegħi huma fost l-iktar għerien twal mhux biss f'Għawdex imma fil-Gżejjer Maltin kollha. U hawnhekk f'din is-slide jinqabdu 3 minn dawn l-għerien li qegħdin ħdej xulxin, 3 għerien il-kol kemm huma twal sew, illi
Għandhom ukoll l-ismijiet tagħhom magħrufin fit-toponomastika anki b'mod orali. L-art tal-ġebla, l-art tal-basal u l-art taċ-ċawla. L-art taċ-ċawla huwa msemmi għall-isem tal-inħawi, fil-fatt fuq hemm anki wied baxx li jsibuh bl-istess isem, il-wied taċ-ċawla, għall-artijiet ta' madwaru li għandhom dak il-laqam. Jidher li dari anki kien jagħmel l-asfur li llum inqered mill-Gżejjer Maltin jidher li kien pjuttost abbondanti fl-inħawi. Interessanti wkoll l-isem l-art tal-ġebla. L-art tal-ġebla donnu jindika l-isem ta' blata partikolari illi tinsab fuq li għandha forma ta' faqqieħ, forma ta' mushroom, illi il-ġebla nnifisha ma tantx sibt informazzjoni dwar xi jgħidula. Imma mill-isem tal-art nistgħu naslu għall-konklużjoni ta' x'aktar x'isimha billi hija qiegħda propju hemmhekk fuq. Jekk imbagħad induru naqra iktar max-xatt, hemm sensiela oħra ta' għerien. Hawnhekk issa qed noqorbu lejn Kap San Mitri. Kap San Mitri huwa t-tarf net tal-Gżejjer Maltin. Ifrid tarf tal-Gżira Tgħawdex li jħares lejn il-Majstral. Fejn hemmhekk imbagħad il-kosta tikser ħesrem, tikser qisha Kartabun u tibda ddur lejn in-naħat ta' Dwejra. Hawnhekk qed nurikom ukoll sensiela oħra ta' għerien li qegħdin li jinstabu propju f'dawn l-inħawi. Jinstabu taħt wied ieħor fond, wied kbir paragonabbli għal-wied il-mielaħ u għal-wied il-qasri, però li qiegħed iktar merfuħ il fuq minħabba ċaqliq tal-art li kien seħħ fl-modi fi żminijiet ġeoloġiċi u minħabba anki li hawnhekk l-irdum is-sis huwa iktar għoli. Allura l-wied jidher imdendel il fuq, ma jfissirx li il-wied huwa iktar baxx, ifisser li s-sis huwa iktar għoli. Tinnotaw ukoll propju taħt il-wied tinnotaw selħa kbira hemmhekk fejn anki il-sis huwa pjuttost sewdieni mentri hawn biċċa illi l-blat jidher frisk. Hemmhekk għax fl-1994 kien ċeda l-blat u waqa' l-isfel għal ġol baħar daqs 25 solar blat biex ikolkom naqra idea ta' xejn. Fil-fatt hemm wieħed mill-għerien li ta' taħtu l-art ta' it-tirrab imsemmi għal wied ta' fuqu ħelisa bl-eżatt minn dat tiġrif tal-ġebel u fil-fatt kien hemm anke xi tiġrif tal-ġebel li sapruħu anke ġolar. Dawn l-ismijiet huma kollha ismijiet illi huma ħajjin fit-tradizzjoni orali. Fil-fatt dawn l-ismijiet sirt nafhom mill-sajjieda tal-post, sajjieda tan-naħat ta' Dwejra li jiġu jistadu hawnhekk u għandhom l-ismijiet tagħhom ġifieri pjuttost interessanti. L-art tal-ħanex, l-art ta' wiereb, pereżempju, kelma oħra stramba min jaf xi tfisser sakemm m'għandix xi rabta mal-fatt li qiegħed imwarrab. U kif iddur mbagħad ma' Kap San Mitri tibqa' sejjer kif qed tibda tilwilej Dwejra hemm ukoll qar il-bies. Interessanti wkoll waħda mill-ħarriġiet tal-blat kif il-kosta kompli ddur li jsibuha bħala r-ras ta' ċamma. Dan l-isem ormai hemm ċertu konfużjoni dwaru. Għal xi raġuni ħafna drabi fost il-Buaddasa l-isem ta' ċamma u l-isem ta' ċawla jitfixkluhom u allura dan l-isem jintuża b'mod żbaljat biex jindika l-inħawi fejn l-art ta' ċawla li urejtkom fis-slajd ta' qabel. Ir-ras ta' ċamma propjament hija dil-biċċa ta' hawnhekk. Imbagħad ftit wara qed noqorbu dejjem iktar lejn Dwejra. Ftit wara hemm naħseb l-ar mhux l-ar bħala ar biss, imma bħala wieħed mill-postijiet bl-iktar ismijiet, wieħed mill-iktar ismijiet strambi illi qasmajt bihom, illi huwa Ar Jaħra. Issa, hawnhekk qabel ma nidħlu ġifieri fuq il-dana u ġifieri l-isem tiegħu li huwa forsi naqra ta' antiklimax ngħidlek. Hawnhekk qed nitkellmu fuq ar enormi. Huwa ar enormi fil-fatt dwaru hemm tradizzjoni orali li kien ġabara il-folklorista Anton Attart li hawnhekk fil-fatt qed nuri anki stampa ta' pubblikazzjoni tiegħu jisimha Mill-ħajja tal-imoddi, tarif folkloristiku minn Għawdex, illi fost oħrajn isemmi il-dallar
u li għandu hemm didrawa dwaru li huwa qar bla tarf u bla tmiem. Ġifieri mbagħad ovvjament ikompli jirrakkonta anki il-fond tiegħu dan li qisu xi qar li ma jispiċċax. Dan l-arwa tas-sewwar mhux biss twil imma kbir anke bħal għoli. Jiena niftakar meta darba kont dħalt fih minn kemm miegħi l-ewwel espressjoni li ħarġet ħares lejn is-saqaf u kienet il-laħwa xardan, da ġo fih joqgħod katedral. Ġifieri u tassew qed nitkellmu fuq dak it-tip ta' kobor. L-ar fil-fatt ikompli dieħel id-dum sa ma tasal sat-tarf tiegħu fil-fatt u ġewwa qed jispiċċa totalment mudlam u għar incidentalment li trid timxi ġo fih. Ġifieri tmur bid-dajsa, id-dajsa tasal kważi sax-xatt tom l-aħħar biċċa mbagħad kompli ġo fih bil-mixi. Għax huwa għar tal-baħar imma li mażmien għal raġunijiet ġeoloġiċi intrafa l-fuq. U niftakar li min-naħa ta' ġewwa tal-ar qed inħares il-barra lejn l-oħrajn li kienu deħlin warajja u fil-fatt letteralment jolqtok il-kobor tal-ar u tara daw in-nies biex ngħidlek kważi qishom nemel diħlin il-ġewwa. Niftakarni narhom xi ħaġa kienet pjuttost dera impressjonanti ġifieri għax qed tara kontra d-dawl qed tara dan nies ċkejknin u dal-lar enormi illi hemmhekk qed tarah qishom biex impoġġijek fil-glorja kollha tiegħu. U għalhekk semmejt imbagħad forsi l-isem huwa naqra ta' anticlimax tiegħu. Dwar l-isem li huwa pjuttost kurjuż, staqsejt dwaru u min jgħid għax jaqal ġebel mis-saqaf, allura qed jagħmel min jgħid illi billex qiegħed fuq l-art allura kienu jidħlu forsi jagħmlu bżonnijiet fuq, però l-iktar spjegazzjoni li tidher probabbli hija dik il-ġebla li hemm fin-nofs, insomma, nħalli forsi għall-immaġinazzjoni ta' dak li ikun jaf li jasal imbagħad għal kulħadd tat-teoriji tiegħu. Però dan huwa isem magħruf sewwa fost is-sajjieda tad-Dwejra. U hekk prattikament issa dorna dawr oħra ma' ponta oħra jisimha il-Ponta tal-Ħawt fejn il-kosta tarġa' tilwi sewwa tarġa' tilwi 90 degrees oħra tarġa' tilwi Kartabun u tibqa' ġejja lejn id-Dwejra. Il-Ponta tal-Ħawt u eżatt warajha hemm xaq ieħor fond fil-blat li jsibuh bħala ħalq man-nara. Il-koll ismijiet magħrufin sew mas-sajjieda tal-lokal. Dal-sis li semmejt fejn il-Ponta tal-Ħawt u ħalq man-nara ġo fih u xi għerien taħt ħalq man-nara kienu jidhru sewwa, kienu dak is-sis li kont tarah meta tittawwal minn ġottieqa ta' Dwejra. Huwa dak il-faċċata blat li tidher faċċata. Hawnhekk ir-ritratt meħud minn ġo qar ieħor, wieħed mill-għerien li hemm wara t-tieqa sewwa, illi jsibuh bħala l-ar tal-barba. U hawnhekk forsi wieħed jistaqsi barba x'inhu. Hija kelma li llum ma tix tintuża, però sa żewġ ġenerazzjonijiet ilu kienet tintuża. Fil-fatt niftakar missieri kien jirrakkonta illi dari kienu jagħmlu distinzjoni bejn it-tziju min-naħa tal-omm u t-tziju min-naħa tal-missier. Issa il-verżjoni li dejjem waslet li hija li barba kienet tintuża għal ħol missier, it-tziju patern, mentri tziju kienet tintuża għal tziju matern. Ngħidilkom id-dritt ġieli smajt anki spjegazzjoni eżatt il-kontra, però hawnhekk qed intikom il-verżjoni kif permezz ta' tradizzjoni orali kif waslet għandi. L-ismijiet l-oħrajn ħalq man-nara pereżempju jidher li huwa isem qadim illi ġej mill-kunjom tal-familja li kellha l-artijiet fuq is-sis. U l-Ponta tal-Ħawt għal xi ħawt li kien jinstab fil-qrib fuq is-sis ukoll. U hawnhekk wasalna għall-awra, naħseb hawnhekk ovvjament issa ġejna f'post li probabbilment iktar magħruf forsi jekk l-oħrajn setgħu kienu postijiet pjuttost ġodda għalikom hawnhekk nimmaġina li mhuwiex, li huwa l-awra. Post li sfortunatament illum anke iktar għat-tabelli isem illi dejjem taraħ inqas u inqas minħabba illi huwa post anke pjuttost kommerċjalizzat u dejjem issibu fit-tabelli indikat bħala Inland Sea.
Naturalment, ġifiri, il-kommerċjalizzazzjoni iġġib dan iċ-ċertu taħsir fej kultant l-isem propju tal-post ma' żmien jidħol fir-riskju li jintilef. Madankollu l-isem il-qawra għadu magħruf sew man-nies tal-post, mhux biss mas-sajjieda. Naturalment, hemm l-ar tal-qawra li huwa l-ar li jinfet u li permezz tiegħu il-baħar miftuħ jidħol hawn ġew għalhekk hawn dil-ladira li fil-fatt tinfet mal-baħar. Ġieli jsibuh ukoll bħala l-ar ta' dwejra, ovvjament isimhom magħhom it-tnejn li huma. Forsi interessanti wkoll li ftit jafu bih minn kelli qiegħed qrib ħafna tax-xatt u jintlaħaq faċilment. Ftit il-bogħod hemm ukoll ar żgħir li jsibuh bħala l-ar tan-nisa. Qiegħed prifjedana huwa li mhux qiegħed fil-baħar miftuħ, imma li qiegħed propju ġol qawra u għar mhux kbir ħafna għalkemm jidħol tikka żgħira l ġewwa. U dari kien pjuttost popolari anke ma' dawk li ma kienux kienu jiddejqu joħorġu għal ġol baħar miftuħ. Pereżempju hawnhekk niftakar il-nanti u tzijjieti nisa, jiġifieri min-naħa ta' missieri, illi dallar l-iktar li kienu jsemmu, l-erin l-oħrajn kienu iktar isu xi ħaġa li kienu jinteressaw l-irġiel li kienu sajjieda u n-nisa kienu iktar ifittxu dal-postijiet fil-ken u dallar kien wieħed minnhom. Li għandu kurjuż ukoll dallar illi tidħol fih, imma ma tantx iddum ġo fih mimli gambli u tgħix kemm joqros. Tgħix kemm joqorsu. Issa, interessanti wkoll hawnhekk u rejtilkom ukoll, xtaqt nurilkom ukoll għall-kompletezza, fejn fil-għoli għaw imniżżel il-Borġ tas-Salvatur. Il-Borġ tas-Salvatur huwa isem li smajtu biss fil-tradizzjoni orali mingħand Sajjid Xieħ Akka in-naħa taħt it-tieqa. Taħt it-tieqa meta kienet teżisti t-tieqa ovvjament. U kien semmijuli u niftakarni kont mort imbagħad infittxu dal-borġ u fil-fatt għad hemm l-aħħar fdalijiet fil-forma anki ta' ċinta żgħira magħmula minn ġebel kbir. Ta' dik li kienet kappella antika illi mbagħad ma' żmien kienet ġiet ipprofanata u mbagħad bej ġarfet bej kienu jieħdu l-ġebel minnha u llum kull ma fadal l-aħħar ħiel. Però interessanti li hawnhekk permezz ta' tradizzjoni orali għadu ħaj ir-rekordju ta' dil kappella antika meta jgħidu profanata fi żmien il-kavallieri. Ġifieri u kieku mhux tradizzjoni orali kieku tista' tgħid illi ħlief xi dokument speċjalizzat l-arfin tagħha ikun kważi intilef, speċjalment anke mal-popolin. Mentri permezz ta' tradizzjoni orali għada ħajja b'dan l-isem. U hawnhekk ġejna għal dak li ovvjament jekk qed insemmu id-dwejra huwa natural, dak li saftet ilu kien qisu ħanajtek is-simbolu tagħha, it-tieqa. L-istess, post ieħor li kien kommerċjalizzat fit-tabelli kien beda jidher dejjem iktar fl-isem eżotiku tiegħu bħala żur window, però fost in-nies tal-lokal dejjem kien baqa' magħruf bħala t-tieqa jew inkella anke bħala t-tieqa taż-żirka. U hawnhekk xtaqt nenfasizza naqra fuq l-aspett fuq diversi postijiet illi ma' żmien illum il-ġurnata kollha qegħdin pjuttost xi ftit jew kommerċjalizzati, però li anke hawnhekk hemm dettalji partikolari ħafna dwar dik li hija fit-tradizzjoni orali tagħhom. Mela, jekk għall-mument naqbes ftit it-tieqa ħalli ma nintilfux fuqha, interessant stramb ħafna, pereżempju, l-isem tad-daħla li tinstab imkennija xi ftit wara t-tieqa, eżatt taħt it-tieqa. U hawnhekk wara li għamilt xi żmien nistaqsi lis-sajjieda tal-post dwar xi jgħidula, kien ingħatali dan l-isem minn Sajjid Xieħ li huwa il-ħejbija fejn lajn tinħass. U lajn tinħass bħala ta' nofs triq bejn G u Ħ. Nejjaktarx fil-fatt anke fl-alfabet, għalhekk għandna l-G u Ħ minħabba li dar ġieli kienet tinħass. U l-inħawi tal-art, l-art San Lawrenz madut miegħu wkoll,
Però hemmhekk sa żewġ ġenerazzjonijiet ilu kienet għada ħajja, kien għadu ħaj id-dialett fejn kienet issir distinzjoni bejn lajn normali, dik li fil-Malti ma tinħass, u verżjoni oħra ta' lajn li kienu jħossuha bħala għ. U hija xi ħaġa hawnhekk, jekk forsi għal min jaħseb illi id-dialetti huma tawwiġa tal-lingwa Maltija, hawnhekk għandna wieħed mill-ħiel ta' kif fil-fatt aktarx is-sitwazzjoni kienet il-kontra. Illi l-lingwa ġiet mill-mitfaqqir ħanajtek ta' dialetti. Fil-fatt, sa żewġ ġenerazzjonijiet ilu, missieri kien jiftakar pereżempju ix-xjuħ tal-ġenerazzjoni ta' qablu. Jiftakarhom sew jitkellmu propju bil-dialett tal-post fejn xi kliem fihom lajn li ma tinħass u xi kliem li għandhom lajn li tinħass. Pereżempju l-imħasqa, il-ħalqa, u dan id-dialett illum huwa dialett li prattikament miet, però niftakar li hawnhekk propju permezz ġifieri tal-riċerka dwar it-toponomastika, prattikament naħseb kienet l-ewwel u probabbilment l-aħħar darba li smajt b'widnejja dan il-pronunċja ta' dan id-dialett. Niftakara xi ħaġa li kienet pjuttost impressjonatni. Il-post fejn kien qiegħed jistad dan is-sajjied kien fuq dil-blata ċatta ta' taħt it-tieqa li jgħidula x-xriek, isem ieħor dan illi ma ssibux fil-mapep. Ix-xriek, u jgħidula xriek għax taħta tinija fil-fatt is-saqaf ta' tieqa oħra li hemm taħt l-ilma illi jinżlu jozzu minn taħta hija popolari mal-Bwaddasa u hija xriek propja xi ġebla imsaqfa fuq il-vojt biex ngħidlek. Ġifieri jidher sew li anke dat-dettall kien magħruf sew anke fil-qedem, ġifieri mhux biss il-fatt li hemm dit-tieqa hemm taħt mhix xi ħaġa illi sirna nafu biha dan l-aħħar permezz tal-Bwaddasa. U fil-fatt l-għadira ta' warajha li tinfet minn hemm taħt għal ġol baħar isibuha bħala l-ħofra tal-Bidwin. U din il-ħofra l-istess niftakar fit-tfulitna, niftakar il-nanna, ġifieri u xjuħ tal-xjuħ, illi dejjem jirrakkontaw leġenda dwarha din, illi jgħidula hekk minħabba li kien hemm tliet bdiewa, wieħed mar jodos minn taħta u weħel taħta, mar ifittxu li ieħor ġralu l-istess u saħansitra t-tielet wieħed l-istess. Issa, aktarx hija leġenda jekk fi xi biċċa verità jew le Alla biss jaf, però hija drawwa tal-post illi niftakarha ħajja sew u niftakarha tiġi rrakkontata direttament. Fil-fatt kienu jbeżżawna minnu dal-post, niftakar fit-politik hemm post illi dejjem tlajt bl-impressjoni dwaru bħalli kieku hemm xi bellija hemm ġew, u ġejja propju minn din it-tradizzjoni. U l-inħawi kollha bit-tieqa l-ħofra tal-Bidwin kollox u anki l-wied żgħir illi hemm warahom isibuh bħala iż-żirka. Żirka hija l-verżjoni tal-kelma Maltija żerqa, il-kulur iżraq, dak il-turkwas, dak il-baħar ċar, dak il-kulur tal-baħar ċar. Però huwa isem magħruf u magħruf mhux bħala iż-żerqa kif kultant issibu anke fid-dizzjonarju, però dejjem bħala iż-żirka. Hawnhekk qed nuri ġifieri dawn ir-ritratti meħudin minn kartolini propju minħabba l-speċi biex hawnhekk anke nurikom anke l-aspett tal-fatt li kien anke tal-kummerċjalizzar tal-post, però naħseb li joħroġ ċar anke illi anke hawnhekk hawn ċertu tradizzjoni orali li għandha eruq li ġejjin anke mill-bogħod. Qabel ngħaddi għal slide li jmiss, xtaqt ngħidilkom xi ħaġa dwar it-tieqa nnifisha. Fejn it-tieqa kienet famuża ħafna it-tieqa nnifisha. Il-ponta tagħha ftit huma dawk illi fil-fatt jafu illi l-ponta dik li mbagħad iġġarfet kienu jsejħula l-ixprun minħabba illi ħirġa rqieqa u ppuntata l-barra. Naturalment imbagħad hemm l-art tal-qawra li ġarajna u l-ġebla tal-ġenerali li wkoll huma magħrufin dwar il-ġebla tal-ġenerali nkitbu anki diversi kitbiet u ma naħsibx li huwa l-lok li noqgħod nirrepeti kollox issa.
Xtaqt li però ngħidu xi ħaġa dwar it-tieqa, speċi ovvjament xi ħaġa li ormai naħseb ħafna minnha tqanqilna ċertu nostalġija wara li ġarfet fl-2017. Fir-ritratt ta' fuq naħseb li spjega ċara dina kartolina wkoll ġifieri li kienet tinstab għall-bieħ fl-inħawi. U hemmhekk turi l-illa tal-mewġ li mhux biss ħolqot it-tieqa imma li mażmien anke ġarfitha. Hawnhekk jekk wieħed jara, jekk wieħed jiftakar illi t-tieqa kienet blata li fiha għoli ta' aktar minn solari, hawnhekk tistgħu tieħdu idea ta' l-għoli il-kobor ta' dak il-mewġ meta wieħed jara t-tieqa nofsa marqa taħt ir-rawa tal-baħar. Sewwa. Fi-slides l-oħrajn qed nuri t-tieqa nnifisha kif mażmien anke mażmien beda jaqala s-saqaf u bdiet anke ssir tiġi iktar attont. U fi-slide li ieħor imbagħad hemm l-ixprun meħud propju minn fuq ritratt li kont ħadtu minn fuq dajsa minn taħtu. U hawnhekk interessanti ħafna. Illi dina fuq it-tieqa qabel ma ġarfet kienu ħafna dawk illi bdew joħorġu anke b'teorija, l-forma kif se jiġi dak il-pilastru wieqaf mal-tieqa taqa' u kulħadd kien qisu qed jikkonċentra fuq is-saqaf li qed jaqa' biċċa biċċa. Interessanti li fit-tradizzjoni orali hawnhekk fost is-sajjieda u l-barklori li dal-post jafuh ġifieri mhux fuq konut subajhom biss, uħud minnhom ġifieri kienu anki jirrakkontaw kif kien minn fejn kienu jixxaftu miegħu l-ixprun. U niftakar wieħed partikolari minn fuq dajsa, ġifier propju dakinhar meta qed nieħu r-ritratt, kien qed jispjega b'ċertu reqqa qed jantiċipa li dejna meta tinżel mhux mis-saqaf biss tinżel kollox u niftakru jispjegali jurini leha, jipponta leha u niftakru jgħidli ara kif inhi maqtuha minn taħt. U kif inhi ġejja dejqa qisha tazza, dejqa minn isfel u titwessal fuq. U kien qed jindika dik il-ħaġa li qisha biex ngħidilek top heavy illi mażmien se tiġġarraf b'ċertu mod. Kif fil-fatt hekk ġara. Jiġifieri hawnhekk qed nafas naqra fuq il-punt illi kultant anki ġieli tradizzjoni orali ġieli naħduha bħala xi ħaġa ta' interess akademiku għal nies bħalna li forsi tinteressana dil-parti tal-kultura, però hemm anke ċertu esperjenza fiha u anke ċertu erf prattiku fiha. Jiġifieri jekk wieħed jara anke l-diversi teoriji, naħseb l-iktar wieħed li mar qrib dwar fil-previżjonijiet tiegħu kien propju dal-Barklor illi l-osservazzjonijiet tiegħu u l-mod anke kif qed jirrakkonta eżattament dak li qed jara se jiġri. Fl-aħħar net fuq il-slide qabel naqleb slide li jmiss, hawnhekk fin-nofs qed taraw stampa tal-qoxra tal-ktieb ta' Gianfrancesco Abela li kien kiteb fl-1648 u fejn fost oħrajn isemmi tieqa zerqa, jiġifieri miktuba b'mod imkisser, mod taljanizzat. U hawnhekk qed insemmi dat-dettall għaliex għax fi żmien meta kienet tiġġarra fit-tieqa, meta kienet ħaġa topika ħafna l-ħin kollu anke artikli dwarha kulħadd jikteb dwarha, kien hemm il-kontroversja tat-tieqa jekk kienx tassew antika jew inkella kienet xi ħaġa reċenti. Issa, l-isem jissemma f'dil-kitba tal-1648, qed ngħidu qabel ma nbnew it-torrijiet ta' Deredin biex nifhmu. Biex inkun qed kollox, id-deskrizzjoni li jagħti Gianfrancesco Abela ittik tifhem li qed jitkellem fuq l-art tal-qawra. Il-rakkont tiegħu huwa li hemm mar jinfet u li jidħol ġol qawra. Madankollu naħseb li tradizzjoni orali hawnhekk tiċċara ċertu punti. F'daw il-kitbiet ċertu tgerfix dettall wieħed jitfixklu ma' dettall ieħor issibu anke fil-kitbiet ta' Gianfrancesco Abela stess. Fit-tradizzjoni orali u fil-ismijiet tal-postijiet kif għadhom magħrufin min-nies tal-post, hemm konsistenza. L-inħawi tal-qawra huma l-qawra, l-inħawi ta' madwar it-tieqa huma ż-żirka. Jiġifieri hawnhekk minkejja l-ispjegazzjoni li jagħtu s-sorsi miktubin, nasal ngħid li hawnhekk Gianfrancesco Abela fir-realtà l-isem li kien sema kienu tawulu kienu qed jirreferu għat-tieqa, mbagħad ma' żmien il-tgerfix ġie wara. Jekk nibdew niżlin anki lejn partijiet oħrajn ta' dwejra,
hemm ukoll il-baħar naqqax, jiġifieri hawnhekk il-baħar xalata, jiġifieri insibu anki skollijiet oħrajn fil-baħar. Dawna popolari mal-Buaddasa minħabba li eżatt magħhom hemm xfar jaqtaw dritt l-isfel fejn il-baħar minn baxx jiġi fond f'daqqa. Wieħed minnhom huwa li jidher fis-slajd ta' fuq ma tantx jispikka għalkemm huwa mdaqqas, jiġifieri huwa skoll imdaqqas, huwa baxx mal-ilma. Huwa li jgħidulu l-iskoll il-kbir, ġieli jgħidulu wkoll l-iskoll ta' Dwejra jew inkella l-Baqra, u hija blata maqtuqa għaliha sew li inti nieżel Dwejra l-ewwel ħaġa li tolqtok hija propju hi. Illum tisma' dwarha bl-isem kummerċjali tagħha ta' isubha bħala Crocodile Rock, ma dak huwa isem ivvintat reċenti l-isem propju huwa l-iskoll il-kbir, l-iskoll ta' Dwejra jew inkella kif ġieli jgħidulha wkoll il-Baqra. Iktar l-isfel hemm blat oħra pjuttost għolja, qiegħda ġifieri fil-ritratt ta' isfel fuq in-naħa tal-lemin li jsibuha bħala il-ġebla tal-Melħ. Isibuha bħala l-ġebla tal-Melħ għax għandha il-wiċċ tagħha huwa wiċċ bi blat ippuntat jaqta' ħafna u bejn il-biċċiet ibbuzzat il-barra hemm bħal ħofor naturali li jinġabar fil-maltemp jitlarrax jimlihom bl-ilma baħar u jiġu qishom salini naturali. U allura jifforma l-melħ fihom u dari kienu jużaw, kienu jitilgħu magħha u jiġbru l-melħ, jaħsdu l-melħ minn hemmhekk. Issa hawnhekk hawn żewġ dettalji li huwa pjuttost interessanti. Mela, l-ewwel nett fir-ritratt ta' qabel semmejtilkom l-iskoll il-kbir. L-iskoll il-kbir biex jarfuh minn skoll iżgħar, isibuh bħala l-iskoll iż-żgħir li jidher ukoll fir-ritratt ma' ġenb il-ġebla tal-Melħ. U dettall ieħor illi fit-toponomastika ta' Għawdex, xi ħaġa nsibuha f'Għawdex l-iktar di, f'Malta ma tantx tiltaqa' magħha, issir distinzjoni bejn il-kelma skoll u l-kelma ġebla. F'Malta, prattikament, Malta u anke kemmuna, prattikament kull ġebla, kull blata kbira jew żgħira li hija imdawra kompletament mill-baħar isa gżira żgħira, insibuha bħala skoll. Fit-toponomastika ta' Għawdex, fit-toponomastika qed ngħid mhux dik biss miktuba, ma anke fit-tradizzjoni orali li għadha ħajja sal-ġurnata tal-lum. Normalment il-kelma skoll tintuża għal blata li tkun baxxa, bħalma fil-fatt l-ewwel eżempju li semmejtilkom, fil-waqt li għal skollijiet li jkunu iktar għoljin, dak normalment jużaw il-kelma ġebla. Bħalma ovvjament għandna l-iktar waħda magħrufa hija l-ġebla tal-Ġeneral, hemm oħrajn in-naħa ta' Ħondoq ir-Rommien, il-ġebla tal-Ħalfa u l-ġebla taċ-Ċawl, hemm il-ġebla tal-Fessejħ dejjem ġar ix-Xini, u fid-Dwejra hemm propju il-ġebla tal-Ġeneral u anke din għalkemm iżgħar minnha li hija l-ġebla tal-Melħ. Dina l-ġebla tal-Melħ mhix għolja bħal l-oħra, madankollu dejjem fiha dak is-solar u nofsoli. U mhix faċli biex tixxabbat magħha maqtuha minn taħt, allura titqatta biex titla' fuqha. Eżatt faċċa tal-ġebla tal-Melħ hemm ukoll qar parti mis-saqaf sfrondatlu alla ġieqisu minfes blowhole dan ġifieri fejn il-baħar meta jkun il-baħar qawwi min-naħa tal-punent jolli minn ġo fih li għandu wkoll ismu pjuttost interessanti. Il-post jgħidulu Maqat Raġel. Maqat Raġel għax hemm post fejn popolari għas-sajd, jiġifieri jistadu bil-qasba minn hemmhekk u hemm biċċa li qiegħda pjuttost hemm biċċa li hija komda biex kemm joqgħod sajjied wieħed għalhekk Maqat Raġel. U l-ar li hemm eżatt wara jsibuh bħala l-ar ta' Maqat Raġel jew għal min jinteressaħ ukoll għandu l-isem ieħor l-ar ta' Ġanan li huwa isem ieħor. It-tnejn li huma dawna ssibhom fil-tradizzjoni orali u ma ssibhomx fil-mafir. Issa hawnhekk ġejna lejn xaqliba l-oħra ta' Dwejra. Mela qed nurikom il-qawra hawnhekk qiegħda bil-linja u bil-linja dotted line taw li l-qawra li ġarajna. Fejn hemm l-iskollijiet il-ġebla tal-Melħ u l-iskoll il-kbir. Hemm ukoll parti oħra imdawra fix-xatt, qed taraw dal-ċirku. U ċirku ieħor naturali li hija dik il-bajja kbira bil-ġnub għoljin li hemm wara l-ġebla tal-Ġeneral, illi jsibuha l-port. Hawnhekk forsi interessanti wkoll l-ismijiet tagħhom daw, ġifieri
iċ-ċirku li hemm wara l-iskoll il-kbir isibuh bħala l-qasir għax hemm il-baħar baxx hemmhekk. Fil-waqt li mbagħad max-xifer tiegħu l-baħar jaqta' fond hemm xoffa mbagħad jaqta' fond magħha. U l-ieħor li huwa imkennen wara l-ġebla tal-ġeneral illi jsibuh bħala l-port. Naturalment għax għandek isu bħal port naturali fejn dajsa tista' tistkenn meta l-baħar ikun b'ċertu ċaqliq. Interessanti hawnhekk daw it-tliet ħofriet fondi huma fil-fatt dettall importanti ħafna fil-ġeoloġija tal-Gżejjer Maltin. Fil-fatt huma dak li jgħidulhom dowlines huma aktarx il-għerien kbar li kienu formaw meta qed jifforma dak il-blat u li mażmien minħabba l-kobor tagħhom stess ċeda s-saqaf tagħhom u f-forma dal-ħofor fondi bil-ġnub weqfin ishom borma biex ngħidlek illi jista' jagħti il-każ li kull mija teorija jista' jkun il-każ illi l-isem id-dwejra ġi propju minnhom. Dwejra ħafna drabi nafuha bħala diminuttiv ta' dar. Jista' jkun li dwejra f'dal każ hija diminuttiv ta' dawra. Għalkemm dawet nitkellmu dawri mbagħad li huma kbar, mhux żgħar. Dettalji ieħor, dawna narġa' ngħid huma ismijiet li fit-tradizzjoni bil-fom huma ismijiet li għadhom magħrufin sew sal-ġurnata tal-lum. Interessanti ħafna l-isem tal-ar li jinstab fuq in-naħa ta' ġewwa net tal-port. Li jsibuh bħala Ar il-Bumarini. Mela hawnhekk forsi wieħed jistaqsi Bumarin x'ikun. Forsi ġieli smajtu l-espressjoni meta xi ħadd jgħid raqat fil-fond jgħid irqat daqs Bumarin. Però l-kelma Bumarin ftit minna qatt tiltaqgħu magħha. U hawnhekk qed nagħtikom ħiel tagħha fir-ritratt illi hemm isfel-net. Bumarin huwa tip ta' foka, tip ta' sil, bil-Malti jsibuh bħala monka jew bumerin, ismijiet li ġejjin mit-Taljan mill-ismijiet Taljani foka monaka jew inkella buwe marino. Kif anki fl-ismijiet vernakolari Taljan normalment iktar isibuha bħala buwe marino li minna ġibna l-kelma tagħna. U dan huwa interessanti ħafna x'dan l-annimal illum annimal rari ħafna fil-Mediterran fil-periklu li tal-estinzjoni, fil-periklu li jinqeret għal kollox. U li niddubita jekk hawn xi ħadd fostna illi ġieli ra xi wieħed, jidher li kien iktar komuni fl-modi. U fil-fatt xi ħaġa li anke fittix dwarha u sibt li anke fit-toponomastika mhux biss Maltija jew aħjar Awċija, imma anke dik tal-Gżejjer ta' madwarna, dan l-isem jidher pjuttost komuni postijiet fejn erien fondi u għal-kwiet u mudlama ġewwa fejn dan l-annimal il-bumarin kien jistkenna għal-kwiet hemmhekk, kien isu l-habitat tiegħu ħanajdek. Ġifieri dil-ħaġa pereżempju nsibu anki diversi postijiet, jien naf Lampedusa, Grotta del Bue Marino, naturalment Bumarin tidher ċara li ġejja minn Bue Marino. Il-gżira ta' Pantellerija, il-gżira ta' Favignana fl-Egadi, San Vito Lo Capo fi Sqallija, fil-Ikudi ħdej Lipari, eċetera, eċetera. Però mhux biss madwar Sqallija, anke iktar il fuq, ġifieri f'Sardenja, il-gżejjer ta' Capri u Ponza madwar Napli, u saħansitra l-gżira ta' Elba li tiġi iktar il fuq fil-parti iktar il fuq ta' bejn l-Italja u Korsika. Jidher li kien annimal pjuttost iktar komuni u fil-każ tagħna dan l-isem Ar il-Bumarini u isem li ma ssibux fil-mapep u isem moti ġifieri bil-fom permezz ta' tradizzjoni orali illi jagħtina ħiel ta' anki dik li kienet l-ekoloġija tal-baħar ta' dari. Għax huwa la dan l-annimal ma dik taraħ u laqqas il-mapep l-isem tal-ar ma jtuħx. Li jagħtu l-mapep mbagħad huma f'parti oħra ta' Għawdex ħdej Fondoq ir-Rummien fejn hemm daħla oħra baqar ieħor fiha li jsibuha bħala ta' Bumarin. Isemmu li wkoll anke fit-tradizzjoni orali magħrufa wkoll, però l-isem li fil-mapep issibu wkoll. Meta ta' dwejra huwa biss fit-tradizzjoni orali. Id-dwejra normalment nassoċjawha mal-forma salvaġġa tal-kosta minħabba l-baħar qalil li jagħmel hemmhekk u l-ispettaklu li joħloq. Però dwejra hija interessanti wkoll mill-lat li għandha wkoll
għandha wkoll nixxijat tal-ilma ħelu. Hawnhekk fir-ritratt qed nurikom dik li jgħidula il-qattara tista' fuq in-naħa ta' wara net tal-qawra, ġifieri jekk wieħed jidħol minn wara l-kmamar li hemm tal-qawra jimxi mal-kanal tal-wied, jasal f'din l-għadira li tidher fir-ritratt u li għadu s'issa minn ġol-blat joqtor ftit l-ilma l ġo fiha. Fil-fatt fejn joqtor l-ilma taraħ anki diversi xtieli ta' tursin il-bir li jħobb dat tip ta' ambjent umdu. U di jgħidula l-qattara li naturalment huwa isemha magħha, l-isem qattara nsibuh anki b'nadi oħrajn, anki fuq fil-klasa ħansitra, fejn hemm postijiet fejn joqtor l-ilma minn ġol-blat. Jiġri fil-flab bħalma semmejtilkom issibu parti mill-irdum ta' Kemmuna, taħt il-kosta ta' Żurrieq, hemm diversi postijiet fejn sibna. U Dwejra propju hemm din il-qattara li ma' żmien anke fformat dil-ladira naturali ta' ilma ħelu. Dettalji ieħor li huwa interessanti illi fid-Dwejra fil-fatt hemm żewġ postijiet, mhux post wieħed id-darba, wieħed quddiem it-torri ta' Dwejra u ieħor fuq is-sis li jagħti għal fuq il-port li għadni kif semmejtilkom. Hemm żewġ postijiet illi li huma jsibuhom bħala Lawejna. Huwa postijiet fejn iċċarċar l-ilma. Taraħ il-blat naqra sewdieni fejn isu jitrabba l-ħass minħabba li hemm l-ilma iċċarċar xi ftit. U dana l-istess huwa isem illi issibu fil-moti bil-fom biss. Fil-fatt huwa ftit li xejn magħruf. U interessanti li hawnhekk mhux biss jagħti deskrizzjoni eżatta tal-post, propju għax iċċarċar ftit l-ilma, imma huwa wkoll l-użu ta' kelma oħra illi fil-lingwa mitkellma prattikament inqerdet. Għawejna hija d-diminuttiv ta' għajn, hija għajn żgħira. U fil-fatt isimha magħha għax dat-tip ta' postijiet m'hemmx din nixxija li joħorġu gliegel kbar ta' ilma, imma dik in-naqra ilma kemm ixarrab il-blat, però ixarrab il-blat u lejn l-aħħar tal-istaġun xitwi anki ġifieri iċ-ċarċir tagħha mal-blat jasal anki sal-baħar. U propri daw żewġ postijiet li jsibuhom ukoll Lawejna, apparti mill-qattara. Issa fl-aħħar nett u hawnhekk qiegħed noqrob lejn it-tmiem ta' dik taħdita, xtaqt kemm ngħid xi ħaġa żgħira tal-aħħar dwar il-ponta li tidher ir-ras jew ponta li tidher bħala l-aħħar art meta tittawwal mid-Dwejra u fejn hawnhekk ix-xatt jarġi jekser ħesrem tara fuq mappa isu l-Gaddum Tawdex. Jekk forsi Kap San Mitri kien isu l-Frenza Tawdex hawnhekk isu Gaddumu. U hawnhekk il-kosta tarġa' tilwi f'daqqa u tibda tilwi mbagħad lejn ix-Xlendi. Li huwa interessanti dwar hawnhekk, l-ewwel nett illi għandu żewġ ismijiet. It-tnejn li huma magħrufin sew, li huma Ras il-Wardija u Kap Bombarda. Ras il-Wardija, il-kelma Wardija m'għandix taqsam mal-ward. Hija taħsira tal-kelma Taljana gwardja u normalment huwa isem li ssibu assoċjat ma' postijiet li għandhom li minnhom tieħu veduta strateġika tal-madwar. U li allura dari kienu jintużaw anki bħala post tal-gwardja biex wieħed jara x'inhu għaddej fuq il-baħar. Ras il-Wardija ġieli jsibuha wkoll speċjalment il-baħħara Kap Bombarda. Issa Bombarda mnejġej, ma nafx ngħidilkom, però il-kelma kap normalment huwa isem li nsibuh użat meta għandek xi ras fil-kosta, xi ponta fil-kosta li mhix sempliċement biċċa ħarriġa żgħira, imma ikun post fejn il-kosta tilwi waħda tajba u li ħafna drabi meta tittawwal minn ċertu postijiet f'dak mid-Dwejra tara bħala l-aħħar art. Sewwa. Dwar hawnhekk dwar Ras il-Wardija u Kap Bombarda ta' min jgħid ukoll illi hawnhekk qed nitkellmu dwar l-ogħla sies fil-Gżejjer Maltin. Jiġifieri hawnhekk il-faċċata tal-blat hawnhekk tlaħħaq 50 solar oli, 50 solar dritt tal-ġol baħar. U huwa l-ogħla sies fil-Gżejjer Maltin jisboq saħansitra lil Taċenċ u lil Ħaddingli. Sewwa, ġifieri Ħaddingli jiġi bħala l-ogħla art, meta wieħed iqis mhux biss is-sies imma anke l-artijiet ta' fuq u mbagħad anke l-irdum li hemm li jagħti għal fuq l-eliq ta' taħtu. Bħala sis wieqaf ta' hawnhekk huwa saħansitra ogħla kemm minn Taċenċ u kemm anki minn Ħaddingli. Dwar hawnhekk dwar Ras il-Wardija wkoll hemm ċertu għajdut.
fil-fatt jissemma episodju issa kemm jekk xi ħadd kienx qed isebbħu jew le jew nkella x'rakkont eżatt. Però dwar hawnhekk niftakarhom isemmu illi kien hemm xi ħadd illi kien kejjilha l-isfel, kien waqa' l-isfel waqt li kien qed jistat u li ġietu tajba u baqa' ħaj. Mbagħad tantu hekk illi anki ġew għalih billi jiġbruh mid-dwejra bid-dajsa. Issa narġa' ngħid insiba naqra bitqila biex nemmen kif wieħed jaqa' 50 sulara l-isfel u jaħlesha ħafif dak il-mod. Però li nista' ngħidilkom illi hawnhekk hawn biċċa partikolari li hija l-iktar biċċa dejqa max-xifer illi kif tittawwal issib il-baħar direttament għal taħtek, jiġifieri mhux post fejn naf għandek xi blata ħirġa l-baħar minn hemmhekk dritt ċomp għal ġol baħar. U li allora minn dak il-lat tista' element żgħar ta' kredibilità fuq dan l-għajdut jista' jkun li hemm. Mela, hawnhekk wasalt lej it-tmiem tat-taħdita tiegħi. Ġifieri qed nagħlaq dar ritratt li juri f'dal-każ il-ġebla tal-ġeneral u l-port minn fuq il-baħar miftuħ. U nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom. Ġifieri se jekk għandkom forsi anke xi mistoqsijiet jew osservazzjonijiet li xtaqtu tagħmlu fidejkom. Grazzi ħafna. Alex, proset taħdita kien hawn mistoqsija jekk nista' nibda biha li staqsit x'inhi miġra. Miġra. Mela, miġra il-kelma Maltija għal kanal tal-wied, il-kanal naturali tal-wied minn fejn jiċċarċar l-ilma fil-qiegħ tal-wied. Dak li bl-Ingliż isibuh bħala watercourse. L-istess isem insibuh ukoll f'ismijiet ta' postijiet, pereżempju għandna l-iktar wieħed magħruf huwa miġra l-Ferħa ħdej fl-Imtaħliet. Hemm ukoll miġer ilma fil-Fawwara. U dejjem huma ismijiet li nsibuhom assoċjati ma' post fejn hemm xi wied żgħir. Mistoqsija oħra, x'taħseb li għandu jsir biex it-toponimi ta' dawn l-inħawi u ta' oħrajn ma jintilfux? Taħseb li hemm bżonn isir sforz mill-gvern jew entitajiet oħra biex dawn l-ismijiet jintużaw fil-miktub, f'tabelli u l-bqija? Iva, mela, l-ewwel pass naħseb jien huwa illi apparti x'għandu jsir biex ma jintilfux, x'm'għandniex nagħmlu biex aħna stess inkunu qegħdin nitfnuhom ħajjin. Jiġifieri, mela, fit-tabelli pereżempju nemmen li iva għandu jintużaw iktar u m'għandniex ninkoraġġixxu l-użu ta' ismijiet eżotiċi bħalli kieku biex post napprezzaw sbuħija tiegħu jew biex aħna nxandruh lil ħadd ieħor, issa bil-forsi jridu nsemmu intuħ xi isem barrani li naħseb li b'dak il-mod inkunu qegħdin nagħmlu ċertu ħsara. Jiġifieri iva fit-tabelli, naħseb li għandu jkun anke fis-sistema edukattiva x'nemmen ukoll li anke fis-sistema edukattiva ftit li xejn hu magħruf, jien naf nieħdu minn hawnhekk qegħdin grupp pjuttost żgħar ta' nies illi diġà għandhom ċertu interessi, mentri ssib li ħafna drabi permezz tas-sistema edukattiva ġieli għadna qegħdin inkomplu ninkoraġġixxu l-użu tal-ismijiet barranin. Naħseb illi wkoll jgħinu anki l-pubblikazzjonijiet dwar is-suġġett. Jidher li dan l-aħħar qed iqum anki ċertu għaġġ għalihom, jiġifieri anki ċertu interess li ġieli tqajt miegħu, jiġifieri donnu li hemmhekk qiegħed. L-importanti huwa li mhux biss ma nħalluhomx jinqerdu, imma illi mhux kultant ikunu ħajjin u nkunu aħna stess li nitfnuhom ħajjin. Pereżempju, dina kemm huna ltqajt magħha, kemm huna hemm postijiet fej l-isem tal-post għadu magħruf, jien naf għandna bejn il-kmiemen, għandna l-bejta tal-Fenek. U ġieli smajt min jiftaħar illi l-bejta tal-Fenek ivvintala l-isem Kristin Legum, pereżempju. Jiġifieri naħseb għandna sa ċertu punt naraw kif nagħmlu anke biex niskoraġġixxu sa ċertu punt nikkumbattu ħanpoġġiha hekk dan il-proċess fej isem li jkun għadu jintuża tant ma napprezzawx illi qisu qed nagħmlu xi bravura li nsibulu isem bil-kont. Mistoqsija oħra saqsitha Ruth Buttigieg, x'inhi d-differenza bejn sis u rdum? Iva, dina interessanti ħafna
U llum il-ġurnata hemm tendenza illi jintużaw anki waħda flok l-oħra, hemm minnhom anki jiena minħabba li l-kelma irdu minn dorri nużaw, hemm minnhom kien hemm każijiet minnhom fejn ikkorreġejt li l-nifsi fejn qed nużaw. Però ara, il-propjament sis huwa fejn għandek blata, il-blat huwa wieqaf u jinżel ċomp l-isfel, ġifieri dak li huwa preċipizzju. Irdum normalment ikun post fejn inti apparti li għandek il-preċipizzju taħtu għandek ħafna blat daw il-boulders għaw dak li bil-Malti tirxien illi jinġabru taħtu. Adrian Cardona qal rigward l-ismijiet bil-Malti. Forsi jista' pereżempju jiġu miżjuda l-ismijiet fuq Google Maps beda jfittex u jsiba diffiċli jfittex l-ismijiet tal-erjen. Naħseb tkun idea tajba fil-fatt iva. Naħseb tkun idea tajba teħtieġ ċertu ammont ta' xogħol, jiġifieri għax hemm ħafna x'isir, ma naħseb iva. Lemm iridu nimxu. U Sara Jane Bezzina staqsiet it-taqtija li urejtna hija magħrufa wkoll bħala t-taqtija tar awlaqa jew din tinsab x'imkien ieħor. Liema, skużani? It-taqtija tar awlaqa. Hawnhekk kitbet. Arqawla jgħid band oħra x'arqawla jiġi mat-tarf ta' Marsal Forn. Hemm blata maqtu għaliha, dik il-blata partikolari ma nafx jgħidula, ġifieri qatt ma sibt staqsejt dwarha. Il-dawk in-naħat, però dettalji ieħor li forsi jinteressakom allura la tissemmuha. Hemm ritratti qodma għadek issibhom għawdex kultant iltaqa' miegħu. Ta' meta kienet għadha ħnejja. Jekk mixi xi blat oħra ta' ħdejja għadha tidher ħnejja li mbagħad kienet ċediet jiġifieri jonna naf xi 50 sena ilu xi ħaġa. Okay, grazzi. James taqsa wkoll it-Tempju tal-Feniċi f'Ras il-Wardija mhux biss ħares lejn fejn tinżel ix-xemx imma jħares lejn Kartaġi. Jista' jkun. Jista' jkun ma mmerreħx fuqha mhux il-qasam l-iktar li nifhem fuq, però jħares lejn in-nofsinhar, jiġifieri tagħmel sens. Okay, Justin Kawki kiteb li propjament hemmhekk hemm tradizzjoni li kienu jaqbdu l-ħamiem minn dak ix-xaq. Allura naħseb f'dan il-każ Alla Safar kienu qed jirreferu. Iva, jista' jkun ara dejjem smajta bħala ħamiem, ġifieri ħamiem bħala safar. U jista' jkun li jekk qed nifhem sew qed isir il-kumment għax f'Malta lejn San George hemm mar jiġi n-naħat ta' wara l-bajja ta' San George li huwa ħar il-ħamiem u fejn hemmhekk aktar jingħad li huwa ħammiem doppja hemmhekk bħala banjiet. Jista' jkun. F'dak il-każ partikolari smajt kemm dik il-verżjoni kif ukoll anke il-fatt li huwa ħamiem minħabba li jagħmel ħoss il-ħamiem jew kellha ħamiem minħabba l-ilma fil-każ ta' San George, mentri f'dal każ partikolari naħseb li bħalma qed jgħid is-senjur proprju ħamiem li semmew iktar sempliċi ħamiem bħala la safar. James taqsa wkoll naf li din se tinstema' vulgari imma intwera ritratt ta' qasma kbira fil-blat fuq il-ġewwa minn Witil Asri. U dan għawdex nafuh ukoll bħala Oxxawdex. Nixtieq nistaqsi jekk qatt semaħħa. U jista' jkun li dan l-isem mhux tant magħruf ukoll imma min qal li ma naħsibx kien qed jiċċajta. Le, l-isem qatt ma smajtu u jidher li huwa isem pjuttost reċenti fit-toponomastika dik il-kelma il-kelmux ma nsibuhiex użata fis-sens vulgari li l-iktar li nisimgħu llum, imma normalment insibuha użat fis-sens oriġinali tagħha bħala bejta. L-istess ħaġa bħalma fil-fatt għadha tintuża fl-Arbi. U ħafna drabi jkun post fejn jew ikun pereżempju post fejn bejjeċ xi tip ta' asfur, jien naf hemm pereżempju għox il-ħida n-nadur. Jew inkella post fejn kien ikun post kenni isu hemm ċertu ordos li kien jintuża pereżempju għall-assa fejn l-assiesa kienu joqogħdu hekk, hemm iż-żurrieq pereżempju kien hemm moxx id-dejma. L-isem użat f'dak is-sens naħseb li huwa isem hija xi ħaġa reċenti u dritt ħanajt qatt ma smajtu. Fil-fatt Adrian Cardona jgħid li wieħed hawn xi ħabib tiegħu wkoll semmih dan l-isem.
U James qal ukoll li dawn li rajna huma l-erien li wieħed jara mill-wiċċ. Kieku tafu xem taħt l-ilma huwa inkredibbli. Mela, nikkonferma anke fuq din, jien insertajt ġifieri speċi insertajt wieħed mid-delizji tiegħi huwa li ninżel nodos biċ-ċilindri. Fejn semmejtilkom l-erien taċ-ċawla, mela l-art taċ-ċawla, l-art tal-basal, l-art tal-ġebla. Dawk l-ewwel net l-erien infushom huma twal, però taħt il-baħar saħansitra biċċa fejn ma wiċċ il-baħar l-ar jispiċċa, tasal ftarfu. Jekk kompli todos, tarġa' tidħol iktar il-ġewwa u tarġa' titla' fil-wiċċ u hemm sala bl-arja naturali ġewwa maqbud hemmhekk. Però apparti minn hekk taħtom dak huwa s-saf ta' erien li hemm ma wiċċ il-baħar. Taħtom eżatt hemm anki żewġ erien oħrajn fondi wkoll li qegħdin jifri f'madwar 20 metru ilma. U mbagħad iktar lejn Lejkab San Mitri fejn orejtkom pereżempju l-Qar il-Ħanex, hemmhekk hemm ukoll wieħed mill-erien li taħtu għandu qar ieħor taħt l-ilma illi wkoll jibqa' ġifieri jibqa' dieħel iktar fil-fond u mbagħad fl-aħħar jerġa' jitla' għandu jerġa' jitla' lura lejn il-livell tal-baħar. Iva nikkonferma li qed jgħid u anke taħt qar jaħra hemm qar ieħor f'xi 30 metru ilma u taħt fejn semmejtilkom anki il-ġebla tal-Melħ. Dika fuq kull naħa tagħha, jiġifieri waħda bejn il-ġebla tal-Melħ u x-Xatt. U l-oħra anke mill-ġebla il-ġebla tal-Melħ u l-iskoll il-kbir. Hemmhekk hemm anke żewġ erien oħrajn kbar taħt l-ilma. Jiġifieri iva, nikkonferma direttament li qed jgħid. All right, grazzi. U James qal ukoll li mill-aspett ġeoloġiku ta' Dwejra ma setax kelli 200 sena. Jista' jkun, jiġifieri minn hemmhekk ara ma stħarrixtix. Jiena li semmejt qisu dik il-ħiel li joħroġ interpretazzjoni, ħa ngħidlek li joħroġ anke mill-kitba ta' Gian Francesco Abela. Ifhimni. Ma nafx ngħid iktar minn hekk fuqha. Okay. U Matteo Montebello batilna xi stampi u qalli biex naqsamhom magħkom forsi ma nafx tkunx tista' tikkummenta ftit dwarhom. Dan huwa ta' awla u ir-ritratt li fil-fatt kont qed naċċenna lih l-ewwel. Okay. Ma nafx hemm xi mistoqsijiet oħra li jistgħu forsi hawn min jixtieq jistaqsi direttament lilek, naf li rid jikkummenta wkoll Mario Kassar. Tinsaqsi xi ħaġa l-Alex possibbli? Iva, titkellem Matthew. Alex, dak ir-ritratt li orejtek ta' Dwejra b'ismijiet ovvjament antiki li ma tantx intużaw u peress li inti għaddas ukoll. Ma nafx qaċċodos fl-ar ta' Barba. L-art tal-Barba, iva, darba nżied fih anke. Għax hemm qattara ġo fih ukoll, għalhekk huwa interessanti dal-ar. L-ar qattara qatt ma nnotajta, ġifieri jista' jkollu għax ma kontx qiegħed attent jien, ġifieri dakinhar. Le, infatti jekk tmur fl-art ta' Barba li tista' toħroġ minn Blaum m'hemmx fejn tmur b'dajsa. Ma li tidħol fl-ewwel ftit mhux fond, volli 3-5 metri jibqa' deħel il-ġewwa u mbagħad hemm kamra fuq ġewwa, chamber oħra, u ovvjament l-ilma huwa sal-mastru fejn għandek taħlita ta' ilma ħelu mill-qattara qed jitħallat mal-ilma mielaħ. Interessanti, jara, dettall interessanti. Fil-fatt kont sewwiex bek naqrab mistoqsija ma tiddejjax. Mela dan inti ħriġt mill-art tal-Qawra u dort lej il-lemin. Huwa l-art tal-Barba jiġi t-tieni jar, jiena hekk ovvjament ma qatx noqgħod ngħidilkom wieħed wara li ieħor fil-ewwel waħda fejn kien ras il-forna semmejtilkom, jiġifieri ma mbagħad inkella kien ikun naqra wisna antikom isolista. Meta toħroġ minn hemmhekk qabel mela bejn l-art tal-Qawra u l-art tal-Barba hemm ieħor l-ar in-niexef. Iva. It-tieni jar biex niftehom li qed issemmi inti. Iva, t-tieni jar, proset. Mela l-art tal-Barba. L-art tal-Barba u ma nafx għax tintuża il-kelma ilma sal-mastru. Sal-mastru jiena nafa li jkun ilma qisu nofs triq bejn ħelu u mielaħ. Ħafna drabi jkun fejn jitħaltu, fejn jkollok l-ilma mielaħ u l-ilma ħelu jitħaltu għal jiġi x'imkien qisu fin-nofs.
li hemm ukoll li qed tgħid inti jiġifieri hija plawsibbli ħafna ħanajtek, jiġifieri bħalma bnadi oħrajn, jiġifieri anke fid-Dwejra stess, jiġifieri semmejt jiġifieri 3 postijiet fejn għandek l-ilma joqtor minnhom, aktar minnhom. Jiġifieri l-probabilità hija li kif qed tgħid inti. Xi ħaġa li forsi tinteressa jiġifieri lilek u naħseb li anke l-oħrajn huwa li ħafna drabi anke taħt ċatt il-baħar, jiġifieri xi ħaġa tara ħafna l-imtaħleb pereżempju, din naħat madwar miġra l-ferħa dawk in-naħat. Hemm nixxijat taħt l-ilma fejn anke jiġifieri tiltaqa' anke ma' ilma ħelu li jiġifieri naf pereżempju lejn miġra l-ferħa lejn l-imtaħleb hemm biċċa minnha tidħol minn ġwar fil-baħar u mbagħad ħin minnhom issib ruħek ġo biċċa ġo l-ilma ħelu, hemm nixxija taħt l-ilma. Ma nafx hawn xi żjed mistoqsijiet. Xi ħadd qed jistaqsi jekk intix biħsibek tikteb aktar artikli fuq da suġġett. Iva. Ir-risposta hija iva. Inni naqra ma nikteb, ġifieri fl-imnara, ġifieri kont għamil żmien kont nikteb regolarment, u mbagħad kelli naqra xi żmien minħabba xi impenji, però ħsieb iva hemmhekk qiegħed, jiġifieri li. U daw jidhru issa fil-miklem mhux hekk? Il-miklem iva, il-miklem fil-kittib tiegħu jiena kien staqsini Jużi Kat li huwa l-editur tal-ġurnal l-imnara tal-Aqda tal-Folklor, speċi x'naħseb dwar il-possibilità li l-artikli jiġu hemmhekk, jiena xi ħaġa li ħadd pjaċir ħafna biha. Anzi, min kiteb il-miklem mhux tal-li hekk tal-li kompla żied anke ir-ritratti huma terġa' xogħlu, ġifieri qasirt nieħdu l-kredtu tagħhom jiena, ġifieri żidhom hemmhekk. U forsi jekk fl-artikli kien hemm dik il-limitazzjoni għax minħabba l-ġurnal kif kien dak iż-żmien ma tantx kien possibbli ninkludu ritratti. Hawnhekk fil-miklem tom il-ħajja billi ġiet xi ħaġa anke u ċertu ritratti ta' ċertu sbuħija. Fil-fatt, it-taħdita laqta propju ritratt li ħadd mill-miklem, jiġifieri kien anki ma stajx ma nagħmilx hekk kważi ngħidlek. U b'dan mod ix-xogħol tiegħek huwa ħafna iktar aċċessibbli. Il-mistoqsija kienet dwar jekk intix biħsibek tikteb dwar postijiet oħrajn, dwar inħawi oħrajn. Iva. Ukoll. Iva, il-ħsieb huwa li biċċa naqqat il-Gżejjer Maltin kollha. Bdejt minn l-iktar inħawi fejn ħassejt li kelli materjal biex anke l-artiklu jkun wieħed ikollu ċertu dettall mhux xi ħaġa li tkun forsi fjakka. Però ħsieb huwa nibda naqqat biċċa l-Gżejjer Maltin, speċjalment il-parti tal-kosta kollha. Hemm ukoll xi ħaġa li forsi interessanti li anki artikli li kont ippubblikajt dwarhom minn dak iż-żmien law baqa' jasalli anki tarif ieħor, ġifieri naf l-aħħar dak fil-fatt anki u kien hemm numru sabiħ anki ta' toponimi li ħarġu. Kemmuna pereżempju saħansitra anki Kemmunet. Illi daw terġa' minkejja li dak iż-żmien forsi kienet l-iktar mappa dettaljata tal-inħawi, kienet hemm iktar x'wieħed jasar u l-ħsieb huwa li eventwalment anki dik, ġifieri dak l-aġġornament naħseb illi għandu ma tkunx jiġifieri x-xewqa tiegħi mhix dak isu li tkun taf iżommu għalik, imma sabiħ li taqsmu hekk naħseb jiġifieri. Proset tas-sewwa. Nittama li sibtu interessanti ħanajtek. U skużani tal-intoppi tekniċi għax kien minnhom ġifieri qatta xi darbtej. Alex, kont qed ngħid waqt li inti kont maqtuħ mill-kollegament, xtaqt nirringrazzjak b'mod speċjali ħafna. Mhux biss minħabba t-tarif li tajt, imma minħabba l-mod kif irbatt kollox mas-sorsi orali tiegħek. U dan daħal verament kexxun fil-proġett tagħna illi huwa bażat propju fuq il-tradizzjoni orali. U inti konxjament, kontinwament bdejt tgħidilna illi ħafna minn dan it-tarif li qed tagħti ġej mis-sorsi orali tiegħek
u anki sorsi differenti, spiegajt x'inhuma dawk is-sorsi, spiegajt li huma barklori, huma sajjeda, huma bdiewa, huma nies tal-familja, irrakkuntajtilna stejjer, propju eżempju perfett ta' dak li nixtiequ li qed nagħmlu, li nixtiequ nkomplu nagħmlu bil-proġett tagħna dwar it-tradizzjoni orali. Isu għalija it-taħdita tiegħek huwa mudell ta' kif għandha tkun taħdita f'din is-sensiela. Nirringrazzjak immens mhux biss ta' snin kbar ta' xogħol. Mhux biss ta' snin kbar ta' xogħol li għamilt, mhux għalik innifsek imma lina l-koll, imma anki tal-mod kif ippreżentajt it-taħdita anki bil-Malti, bil-ġmil ta' Malti tiegħek ukoll. Grazzi. Grazzi. Jiena kien anke gost tiegħi ħanajtek. Adrian Cardona jgħid possibbli mhux aktar minn 200 sena t-tieqa ma kellix iżjed minn 200 sena, veru b'xortina tajba li irnexxilna ngawduha f'dak il-każ speċi mela. U mbagħad James qed jgħid jien għandi 44 sena u rajt it-tieqa tittikel brata maġla fl-istampa ta' Żmien il-Kavallieri ma tintwerix. Il-fotografu Awċi Daniel Cilja għamel studju fuq hekk. Ara, dwar it-tieqa nista' ngħidilkom anke mill-esperjenza diretta, ġifieri niftakar anke fit-tfuliti billi bħalma semmejtilkom anke dik ir-rabta sentimentali mal-inħawi, it-tieqa niftakar waħda mill-postijiet ħanajtek li kien l-lena tiegħi, kull meta konna nitilgħu għawdex anke l-antennana dejjem pajon ejja niżlu waħda sa dwejra ħanara t-tieqa u dejjem u niftakarha. Fil-fatt anke fir-ritratti li urejtkom apposta meta t-tieqa kienet għadha saħansitra bil-blata ċatta. Forsi hemm min jiftakru wkoll meta darba kien hemm inħadem film fuqha kien il-film Clash of the Titans pereżempju, fejn kien hemm saħansitra il-nies qegħdin jiġifieri ta' Parsi Armata fuqha u t-tieqa kienet għadha b'dik il-forma. Ma' żmien niftakar u kienet qisha xi aħbar kbira dak iż-żmien illi meta t-tieqa waqgħet blata mis-saqaf u ġiet għat-tont. Ġiet qisha bidu ta' ħnejja hekk. Minn hemmhekk bdiet sejra lura mbagħad il-proċess beda jaġġel iktar. Jiġifieri minn hemmhekk dejjem taqala biċ-ċoħra u mbagħad kien hemm żmien fejn anke waqala biċċa mill-ġemp tagħha kien hemm ġemp kien hemm biċċa il-part il-ġewwenija tal-ġemp. Kien hemm biċċa feles kien ilu jidher hemmhekk dejjem jiċċaqlaq ftit, dejjem jiġi jisu mberra iktar jidher id-dawl minnu sakemm fl-aħħar niżel ukoll. Minn hemmhekk lien ġiet qisha qed tistrieħ fuq ix-xejn u minn hemmhekk imbagħad. Fil-fatt dettall li nsejt insemmih waqt it-taħdita illi dal-barklor mhux biss kien uri urini kif maqtuha minn taħt għax qisha tazza, imma niftakar kemmu u kif ukoll ħadd ieħor indikaw li wkoll illi meta jkun il-baħar imċaqlaq dak kienu jistadu minn fuqha dik kienet posta tas-sajti fuq l-ixprun, kienu semmew li ċar illi jibżaw jitilgħu fuqha meta jkun hekk għax iħossuha tirtot. Aha, sewwa. Mbagħad l-aħħar nafu kif spiċċjatu. Ma nafx hemm xi kummenti oħrajn. Kaptan Le, ħafna interess. Il-Kaptan Charles Bonici qed jgħid li jiena mitħla sew tat-taqsima marittima ta' Transport Malta. Nista' ngħin billi nlaqqak ma' dipartimenti konċernati biex flimkien immortalizzaw dawn l-ismijiet ta' dawn l-imkejjen fuq charts tal-art u anki tal-baħar, kemm fuq karta u kemm b'mod diġitali. Jiena kieku naħtaf lill-Kaptan Charles Bonici fil-kelma nirringrazzjawk ħafna, Kaptan Bonici, din importanti immens, speċjalment b'mod diġitali naħseb le, Alex. Iva, bil-ġurnata kollha. Bil-qalb kollha, ġifieri dan anke torbot naqra anke mal-mistoqsija li naħseb it-tieni mistoqsija li saret illi x'jista' jsir biex dawn l-ismijiet ma nħallhomx jintilfu. Ġifieri hawnhekk għandna naħseb jiena parti tajba mis-soluzzjoni. Perfett. Nixtieq nitlob lill-Kaptan Charles Bonici biex jagħmel kuntatt jew miegħi Adrian Grima jew direttament ma' Alex biex tkunu tistgħu titkellmu
titkellmu fuqha din il-ħaġa. Jekk ma jimpurtax. Grazzi ħafna, Anzi. Issa, jekk m'hemmx kummenti oħrajn nistgħu nieqfu hawnhekk, jien ħadd daqsxejn il-diskors fidejja għaliex Janika ma setax tibqa' magħna minħabba impenn ieħor. Nittama illi il-Kaptan Bonnici, insomma, Iva. Tajjeb ħafna, ma Kaptan Bonnici jekk jgħidlek ħajkelmek direttament Alex. Tajjeb ħafna. Mela, nixtieq nirringrazzjak b'mod speċjali ta' din it-taħdita verament sabiħa. Alex, grazzi tax-xogħol, grazzi anke ta' suġġerimenti u l-għajnuniet li tibatilna kultant żmien bħala proġett dwar it-tradizzjoni orali tal-kuntatt kontinwu li nżommu fuq dan il-proġett. Grazzi lil Giusy Gatti li laqqana miegħek u li hu wieħed mill-membri ewlenin tat-tim tagħna tat-tradizzjoni orali u jagħmel ħafna xogħol anki f'tant oqsma oħrajn. Nixtieq nfakkarkom li t-taħdita li jmiss hija dwar il-makketta ħassir f'April. Ħajamela Kurt Slattery li għamel it-teżi tiegħu fuqha. Huwa suġġett differenti ħafna minn tal-lum, imma huwa suġġett interessanti wkoll li laqqana ma' tradizzjoni pjuttost riċenti ma li għadha ħajja ħafna. Sadattan nżommu kuntatt anki mal-proġett tagħna permezz tal-website tagħna tradizzjoniorali.org, permezz ta' malti.mt li huwa l-portal il-kbir issa tal-Dipartiment tal-Malti. Possibilment ikonna spazju anki għat-toponimi u għat-toponimija li tant kellimna fuq illum Alex u smajna taħdidiet oħrajn ta' Simon Salafja fix-xhur li għaddew. Mela nirringrazzja lil kulħadd b'mod speċjali lil Alex u nħeġġiġkom biex terġgħu tkunu magħna għat-taħdita li jmiss f'dan il-każ dwar il-makketta. Grazzi mill-qalb, Alex. Lejla tajba. Grazzi lilek.